Mela, inselmilkom jiena Marek Milleri għal PM News. Illum qiegħed f'post speċjali ħafna, hawnhekk qiegħed fid-dar tal-magħruf kif kienu magħruf French tal-Arb li ismu propju huwa Francesco Saverio Mercia u miegħi għandi n-neputija ta' French Rita Mercia u Sinjura Liza li kienet trabbit fl-akwati hawnhekk u ta' fil-French. Kien ġirien. Kintu ġirien ta' French u Rita neputija. Inti, Rita, kif qed li l-ewwel, inti kont qiegħda ħdieħ anki ftit sigħat qabel ma' miet, ġifieri għandek esperjenzi rib ħafna. Iva. Rib ħafna ta' French, ħanajdulek. Iva, konna tal-familja. Eżatti. U għandina għam mistoqsijiet u ħanibda minnek għax inti naħseb l-iktar waħda tal-familja naħseb li jgħixt u. Konna dejjem aħna. Eżatti, tkun miegħu. Mela, kien ħafna mirakli li jissemmu n-nies, issa forsi biċċiet minnhom ma nafux jekk hux għajdut, jekk hux biċċiet minnhom jekk mhix veri, u naħseb l-iktar li nkunu nistgħu qrib għall-verità huwa minnkom li intom inti ġirien u inti neputija tiegħu, ġifieri iktar minn hekk naħseb qrib ma nistgħux naslu. Mela, fost ħafna mirakli illi kellu kien hemm dakinhar li miet ġiet xi sinjura ġibet it-tifel tagħha. Naħseb ta' falli mistorja qed ngħidlek, naħseb inti kont qiegħda hawnhekk preżenti jew le? Le, ma kontx hawn jien. All right. Ma kontx hawn. Tiftakar ġraja tgħidilna x'ġara? Iva. Ġiet mara mir-Rabat b'tifel ġa puxxer, kien tifel naqra kbir. U x'kien ġiet fejn il-bib ta' French baqgħet tħares lejn il-bib għax sibitu miftuħ. U kien hawn xi nies qalula French miet taf. U hekk inħasdet. Imbagħad kien hawn xi ħadd it-tifel tal-lew fejn French u messu ma' French u din mara dan. U l-għada t-tifel mixa. Dejn l-istorja qiegħda fuq il-ktieb u dat-tifel illum raġel, mhux tifel. Għadu ħaj sal-lew. Mir-Rabat għawdix. Għadu ħaj u naħseb. Għadu ħaj. U ġvidi storja li tħallik bla kliem għax. Verità, jew. Li d-da wara mewtu propju missitu it-tarbija ma' French wara mewtu, ġvidi u naħseb l-ewwel jekk tista' tgħid nista' ngħidulu l-ewwel miraklu li għamel wara mewtu. Wara mewtu, ekku. Tajjeb. Mela, hemm storja oħra, naħseb din kulħadd jafa, imma nistaqsija lilek l-iktar forsi n-nies jgħidu fit-toroq, ħanejdu hekk, jitkellmu fit-triq, imma ma tkunx taf jekk hux veru jew mhux veru. Fejn kien hawn xi tliet fajliet u ġew jistaqsuh jew jiġbdulu xi daqsxejn saqaħ ħanejdu hekk. U mbagħad waħda minnhom ġiet nieqsa propju xi 15 wara. 15 wara. Tista' tgħidilna forsi minn dawn l-istejjer ħanejdek intom it-tnejn wara minn minnkom forsi jiftakar xi ħaġa. Ngħidlek ta' tfajliet. Fidejk. Dan ġew tliet tfajliet u kien ħireġ għax hu mhux hawn kien iservi kellu ramissa ftit l-isfel minn hawnhekk. U kien ħireġ mir-ramissa u dawn it-tfajliet marru jiċċajtaw, jiddieħku biex ta' parsi għaddew biż-żmien. U mbagħad qallhom intom deħlejn titħku imma t-tlieta ħa toħorġu tibku għax sa ftit oħra waħda minnkom ma tkunx hawn. U għaddiet u ħarġu mdejqejn insomma mnejnu 15 wara ġew tnejn minnhom jiskużaw ruħhom qalulu għax waħda minnhom ħallietna. U sintendi dawn naħseb jiena konvertjaw jew inkella żgur li mhux kienu sħajja jerġgħu jagħmlu għal jiġbdulu saqaħ.
Għandek xi storji inti hekk, Liza, bħal din? Għandi ħafna stajjer kik. Ta' dat tip hekk forsi ġew smajtkom tgħidu l-ewwel bis tas-sigarri jew x'kienet? Darba kien għadu ħaj, u ilu kienu jiġu bil-van minn Malta jibbejaw il-biċċet tal-ħwejjeġ. U dan Franċ ħarriċ fejnim. U għalli li mirrid zeċ biċċet drob biex namil zewx liesiet, insomma. U għallulu kam u daħal ġib il-flus. Umbat kana wahda wara l-beb fejn dam tal-van. Għalli t-tilim intum tufu domminiw, għallulu ma nufawx. Għalli t-tilim dok Franċ tal-arb li għedin nes. Insomma, umbat għalluli juwa, umbat xinħarriġ Franċ, għalli lim ħattuli 50 cent, 5 xilini, dukun orda 5 xilini kieni, 5 xilini jizjiet tof. Għallul man ħantu ilu, għalli meredez zummuwa. Tajjeb. Kien hemm xi storja ħata sigarri, jew sigaretti li bidlu l-pakket? Tal-pakket munu tas-sigaretti? Tas-sigaretti rita tu fal-aktar. Dawk ġew ilu meta kien ħaj kienu jiġu ħafna nies jagħni ħuġalali, U dan wieħed minnhom kienu żewġ titfal illum irġiel illum għandhom fuq is-70 sewwa. U dawn kien għadu tifel żgħir u biex jitihom xi ħaġa dukun tu pakkat sigaretti kull wieħed. U xinħarġu misqaq il-barra u hekk dawn il-pakkatti tas-sigaretti bidluhom. Għax forsi wieħed red Rotmans u liħor kien kwalità oħra. U meta raġew ġew għalli intom ma dimtewx ma bdiltuhom is-sigaretti. Għaraf li. U għax induna li nbidlu biex nħarġu minn barra. Ġifieri apparti kien ħabbar jisu u kellu li għaraf li jkun Kellix kan ikun jof. Kellix kan ikun jof. Ġieli ġew nies pereżempju u jitkellem jew inkella qabel ma jgħidulu xi ħaġa ikun jaf x'għandhom jew inkella ma xiex ġew? Iwa, jena naf storja ta' ħija. Ħija, kemm mara bil-paralisi ta' santajn. U insomma, u n-nanna t-sija kienet nizlu għand Franċ għal-missagġuj. Insomma, umbat għadda zmenu kellu 5 snin kan għadu marrujt. Bsi u l-wahda. Umbat wara ħadu il-Blue Sisters Malta u għamlu xipin u beda jimxej. Imma darba qabel ma ħadu l-isptor meta kienet tmur biħal bis-saġġuj. Itsi għedlu Franċ, għedlu dan it-tifel għad jimxej għax ta' 5 snin kan għadu ma jimxejx. U ngħid li jimxej u kemm għad jitmanies. U dan ħija mbagħad beda jimxi ftejt u jimxi u zappab. Imma kan sifer l-Awstralja. U dem 8 snin l-Awstralja u ġa u fataħ furnor dem 10 sena furnor. Allah, kien jaf ħajftaħ kien ħajsir. Li ħajiet ma' n-nies. Ejwa. Rita, inti. Darba waħda ġiet mara Maltija. U kana waħda jisima Marej u kienet toħodhom fejn Franċ. Għax kienu jiġu fejna, kienu jafuwa u toħodhom fejnu. U dejn għaltlu ma nidħulx magħha Franċ, għaltlu ħadd tidħol waħda. Għalla le, idħol magħha. Għalet ma li daħlet, għalla int kellik tfajla ta' 17 sena mititlek. U din Maltija baqgħet ħares laħ. Għaltlu, dok fento Franċ. Għax għat ma kien nitrutu bajna jawruwa. Umbad għal, ma rispondija xajn, għalla tikkonfondi xajn, għallu s-samur ma Marej,
كان واحدة توت الخشيش اتك خشيشة عليا ويعديلك تبزوج قال له يعديلك اما قال لا انت كان لك طفلة 16 سنة متتلك Kien jaf, u jina naf storja oħra, u korraġuni kien ix-sewwa qed ngħid, meta kien li tliqet imut, ġew xi sorijiet. كنت فيني وياه Kent fejnu inti, mela كنت jġi فيني بالقادة عش كنت عم بالقادة فيني وباش كنورة شي مصة نتكلم وجاو 4 سوريات كانوا والسيا قالت لهم تعملوش حيس طفش ما سوى شاين ودا السوريات ينام بالقادة فيني بنلعب كاللي كتفيد نلعب فيه وكيكو مش عشريتهم ما كنش لندونا اللي دخلوا دا السوريات فرنش كان حارس لها الحيط كاللو سانتا المدنة تابيني وحارس لها الحيط وش دخلوا السوريات بدا يعرك مخه بيدو بلاج ودا السوريات أبزو قالوا لي ايه ريتا بلاج تحشى حاجة وينا بانكيايت دا شخنته الفرنش في السكوند ورا قال مش ين بلاج أمك والسوريات فهموا هي وشرات يعيد كيكو ينا يلوج اما السوريات فهموا ومن بعد السورة قالت له ايه فرنش بطوطة قال تول باندتو اما بلاج عبدو يبكوا هرجوا برا L-aħwa ġifieri, وفرنش دور ويتشو رجل على الحيط يجيفيري كانت بلاج عش ريدت الطلب żgur. عش كان إلا ميتة شي 30 سنة أمه Ġifieri kellu jisu kuntatt man-naħa l-oħra ħanejtek. ما توفش Issa, dina naħseb ħafna nies jafuha, imma jien ħana nilabbora naqa' fuqha. Kien hemm dik il-frażi tal-intervista li kien għamel ma' Josh Pisani u Charles Arrigo fejn kien qal illi kien staqsihom jekk biex jekk jistax jgħallem xi ħadd u kien qallu dik il-frażi li għadha rrekordjata sallu min għallem lili ma jmut qatt. Issa, Siddendi kien qed jgħid għal-ħallieq nimmaġina jien. Issa ma kienx ta' skola, ġifieri jew jitgħallem il-mediċina, però kien jaraf x'mediċina x'ħaxixa jrid u xi pjanta għandek bżonn u l-ingwent, ġifieri kif taħsbu li tgħallem din is-sena ħanejdu hekk għax hija sena. ما تعلمش dik من الله ومن المدنة تبيني أشخط معلمي Intu taħsbu li kienet ġifieri kien hemm xi ħaġa li tgħidlu isma'. من الله دون طلة دو كان دون طلة Issa temnu li l-ħaxix ifejja għax hawn min jgħidlek il-ħaxix ma jagħmel l-ebda fejqan. Issa forsi French kellu dik ħanejdulek il-potieri illi jfejja permezz tal-Alla wkoll. Imma jekk bniedem ittieħ ħaxixa u inti m'għandekx dawn il-potieri li għandu French, temnu li jista' jfiq bil-ħaxixa bniedem b'xi ħaxixa. نفس ستوريا فوقه دايم كان عم ويهد حبيب تحية وكان دايم مدنا هيجاوح مقرب الليل ودن هي قال له مر فهم فرنش فرسي تكشى حاجة ودن جا فهم فرنش بدن قال له إن سومالي عنده ودنا هيجاوح قال له عندك المديسينا الدور قال له شو مديسينا عندي فرنش قال له أمك عندها الكونسيرفا بطولة قال له في المندرة في الجنان قال له عندك الحراق قال له على الحراق قطع الفورتية وتفاق وكامل وفاق. Ġifieri imma taħsbu li għaxew kellu poter, ħanejdulek, kellu l-poteri minn Alla ħanejdulu hekk li jara fil-ħaxix li għandu jtik. Imma ħafna nies illum jgħidulek mhux veru xejn, il-ħaxix ma jfejjaq xejn u ġifieri taħsbu li l-ħaxix fil-verità jista'
bniedem ifiq bih ħanejdu jekk inti tgħidli mulħu l-ħurrieq. Pereżempju taħseb li l-ħajfa jaqni jew il-French kellu. Lena Franċ li kan jgħid Franċ kan veru u kan iseħ. Kan mitna minn Sal-Lawranz. Żewġ irġiel ġew fan Franċ. U mbagħad ġew biex jgħidulu li missier marrujt. U xinru in Franċ mank laħaq daħlu insomma u mank kan għadim ma qalulu xab missierim. Kallu xi fliexken, tuwon fliexken mill-dok li kellew, għallim tuħdawn il-missier kufeq. Għarrulu Franċ, man kadnilik xandew, għallim ma jennof xandew. U fe missierim. U kien juf xandu qabel minar ma roħ. Ma kanx jof kelli. Bilaqqas roħ kien juf xandu. Din miktuba misfir qiegħda. Miktuba din l-istorja wkoll. Għandek xistejja rekrit inti bħal din? Jien meta aħna kienna nidħlu fejnu kull jum fl-għaxija wara l-knisja, kull jum kienna nidħlu fejnu. Kien għaxew l-aħħar anke hemm misfir kienna nidħlu imma wak ma kienx joħroġ. Għax l-aħħar 3 snin ta' ħajtu ma kienx joħroġ minn hawn. U kienna niġu kien ikun fuq is-sidda jew fejn is-sidda. U darba ma nafx qabbad nġiblu mill-kwarter robba, kellu kwarter robba mak fejn is-sidda. U jien ftaħt il-kaxxewn tal-kwarter robba. U xin ftaħt il-kaxxewn tal-kwarter robba, nura ritrat ta' tfal toħtuj l-Awstralja. Kiet baqtetuli. U dan kienu 4 tfajliet, 4 tfal Kanadi mżor. Waħda kellha 13 u l-oħra tista' taħsib kemm kellha. Kienu 4 wara xulxejn. U x'ħef taħt il-kaxxun jena tara xaw. Franċ tafx qabbis qellej. L-imsieq kien dawk l-arbanġluj xaħat irridu jaraw. U jien ma tkellem ċajn, x'ħatejdlu xaħat irridu jaraw Franċ mena. Ma tkellem ċajn u ftit wara met missierim car accident l-Awstralja. U on the spot. Baqa mejjed fuq il-dan. Ftit wara. Issa, xi ħaġa oħra li smajna, illi French kien jibgħod ħanejtek jew inkella ma kienx jieħu pjaċir illi xi ħadd iżuru jew inkella jara nies illi għandhom jew ma jkunux mal-mara tagħhom, mas-sieħba jew ħanejtlu naħseb ikollhom kien ikollu problema kbira ġewwa. Naħseb bla xogħol kien jispiċċa. Ngħidu naqaċajta, imma kien ħafna illi jdejquh dal-affarijiet illi jkollu xi ħadd u anke kien hemm storja li huwa ġej bit-taksi raġel li ma kienx mal-mara tiegħu French ma waqafx għax anke jaraf minn qabel illi forsi tellaboraw naqrentom fuq għadin iktar milli daw l-istejjer hekk għandkom xi ħaġa simili, ma nafx lita. Dok kien wieħed kien Franċ kien sejjer ġo taxi. U kien sejjer insomma mill-arba għar-Rabat. U x'ħin kienu ħirġejn, kien wieħed dieħed b'taxi biex ikellmu. U dan x'ħin induna li kien Franċ, dawn kienu midħla ta' xorxejn bil-fors. Għax bidda jduqlu l-ħorn biex jiqaf biex ikellmu. U dan Franċ il-tat-taxi għallu t-tiqaf, staf għallu bqa' sejjer. U x'ħew waslu fa' s-siġra tal-Asruj. Amma kemm dik is-siġra l-kbira. Don dawwar biex jilħaq il-Franċ. Kien ħdieħel ir-Rabat. U mbagħad qallu Franċ, qallu m'għandunajx, qallu daqqajtlu il-ħorn. Qallu ħanejdlik ħuj, qallu meta tiġib il-marra tiegħek, ejja, nkellmek. U ma roħx xorta ġifieri. U ma kellmewx. Ma kellmux. U kellek xi stejjer oħra Liża. Dik nofon storja oħra tiġbaħħa. Sewa. Dok kien għaxilu ma bdiex kella kienu jiġu jgħana jħedin fir-raba u kienu kien żman il-ħsad u kienu xi 6 jaħżdu u dan daħal ġew fittix il-Franċ u baqgħu ħemmek f'dik il-ħalqa fan kien Franċ. U għallu Franċ, għallu farmen buta blistunku jahraqnej.
قال له ايوه، قال له مر روت لسرعت ولما يدو فرنش يم مسرع شام قال له ويدو اك فرنش مر روت لسرعت. هم بات في الاخر فرنش قال له مر روت المرة اللي عندك عشان المرة اللي عندك مياك بشتياك سرعتها. لا هو ġifieri kien l-ewwel jekk kienet adulterju. Mhux hekk ġifieri qed tgħix għalem wieħed kan jaħsad miegħu kan għami ġifieri. Interessanti. Kien anke ħabib ta' George ta' issallum qaddis ta' George Prieka qaddis kien hemm anke sistejjer miktubin illi dawn anke mxew fit-triq 8 feet u jitqu dak inta la Malta ma kienx jitla ħafna Malta ma kultant kien jitla jibada għalejh Don George u jieħdu f'għal murda. U darba qal kienna qegħdin naqsmu bil-kirkura 8 feet għal Don George għallu jaħsbu niż-żewġ imġienien. Franċ, għaxu kien bniedem ċajter, jiċċajta. Għallu jaħsbu niż-żewġ imġienien. Apparti minn hekk jgħidu xina ma nafx ħafna fuq George Prieka, fuq San George Prieka ma tantx ħalt fuq, però jgħidu San George Prieka kellu bare location. Li kien jkun post u kien ikun post ieħor infatti hemm xi storja anke ta' French kien qallu ma ġejtx lil George qallu jiena kont qiegħed fl-ispirtu. Issa għandkom xi stejjer jekk French kien ukoll kellu din is-seta ħanejtek li jkun f'post u jkun Qed issemmi lil Don George. Sewa. Meta med Don George Franċ kien il-muntanja bin-nies. U xin kienu għax meta kien jitla l-muntanja kienet tkun mimlija bin-nies. U met xin kienu għan fuq jitolba għalli mejja nejdu patin nustur għax bħalussa tila rjuħ is-sema. U med dik il-ħejn, med Don George. Il-laħwa. Kienu fuq il-muntanja ta' Amor. Ħass li kien. Xin għallimak kienu l-muntanja. Bil-lajl kienu jidruli għax darba għallinna. Kienu jidrulu? Jura bil-lajl. Xi darba ma kan jiġi jurqutaw fuq is-sidja għax kan id-dum sa tlieta ta' fil-ħodu jura n-nies. U kan jurqut fuq dik kallu ġedik fuq dik ir-remessa, kallu kanapé tufu x'inhu bħal sufon. U dar umbat għallinna kena, xaħna kena nkunu naħdmu l-bitzilla, aħna kena naqadu faċċu tatija tar-remissa. Għal dal-lajl, minna xħan semmi l-persuna, għal dal-lajl t-tolu kam qamas fuq il-kanapé. Roħ l-xaħat, forse ma għallinix għallu jew ma għalliwx, imma roħ juqmus fajnu fuq il-kanapé. Ġifiri, u kien jura l-etnejtek l-erwieħ? Etnejt sijaw kien jura l-erwieħ? Kienu jazgur wieħed mejt, kien wieħed mejt. Wieħed mejt, mura kelmu ġifiri? Mejt, imma dar l-Franċ. Dar l-Franċ. Interessanti, ġifiri. Kien imurru għandu għanki ġifiri etnejdu għek. Mela, issa, fil-11 ta' Ġunju tal-1938 kien anki ġie mixli għanedwek bil-prattika tal-mediċina mhux awtorizzata li xi tobba kienu ħarkuh għaliex kien qiegħed fejja n-nies b'dil-mediċina għanedwek li kien juża mill-ħxejjex. Kien ħalih French li ħarkuh għandkom xi idea għax kien msemmija din li anka kien l-instabħati ħanajdu hekk. U kien dejqu il-fatt li ħarkuh. Aħna d-diem il-qatma għal-xajn. ħafna żmien. Ma niftakar. Però l-nofu żgur li wara mbagħad kien hemm. Li tallaw il-qorti tallaw. Eżatti. U mbagħad sib lakuna loophole ħanajdulek fil-liġi li kien seta' imorru għandu. Imma jridu juhdu il-biljett u xek. U mbagħad ma' żmien jidher li neħħewh anke għall-biljett. Issa xi ħaġa interessanti li smajtkom tgħidu l-ewwel
Tajjeb, illi French anke ħabbar x'jista' jiġri fil-futur. Ejwa. Issa meta ngħidu ħabbar mhux għall-ġens, għall-poplu kollu. Tista' nellaboraw naqfu qegħdin u tgħiduli x'kien qed jgħid jew. Di meta kan ħajjisqu jilħaq l-isquf kawkuj, għallim tafata ġebla jkun nisquf. U kien qed ħabbar xi ġrajiet li ġejjin fid-dinja xi. Fid-dinja din il-marda li kanaw għala. Il-pandemija. Tista' tgħidilkom Rita Ħjor il-ħabiba tagħha. Għedi l-imritin. dik Marriet kien ix-Xieħ. fejnu għalenna għad ikunaw dbejja kbur, għad ikunaw marda, imutu ħafna nies, ikunaw ħafna dbejja ta' nies imdejqejn. U ħafna, minn xax għaddejna killu kien semma. Jisu qed ħabbar dil-pandemija, ja forsi xi waħda ġejja ma nafux Aħna mija. kienna fejnu, sikwit meta darbohra kienet ġejja xi gwerra u għadna waslu ta' Franċ. Imma mbagħad għadna minna mixdejn, u mbagħad issa meta ġeddejn santajn ilu għadna dejn issa sgowl għal-new. Ġifieri ħabbar għallikom X'kan ġaj? illi fid-dinja ħajkunaw Ħafna dibatija. żmien ta' ħafna dbatija mwiet, u mwiet. U dwejja fuq in-nies. Ġifieri din jista' jkun għaddiet jista' jkun għadha ġejja. Mhux neċessarjament jista' jkun għadna nibdewha. U kan ħabbarret li l-ħwienet ħajal u kien kan għal Iwa, kak għalna xwienet maħluqojn, ma s-sib xarn minn tishtrej. U ħafna kmin xax għaddajna killu għal. Sewa, jew għadna fil-bidu tagħha din. Għada fil-bidu. Jista' jkun aħna jiena ma nafux. Issa naraw x'jiġri. Issa, naħseb illi hemm ħafna mirakli ta' qamda kien ħaj, imma wara l-imiet, għax issa importanti ta' wara l-imiet, għax inti biex tilħaq għaddis, u xek. Titkun anka wara mewtek ikun għamilt ħafna mirakli. X'ġara wara l-imiet, x'mirakli għamel, għalaw xi grazzi n-nies, appart li mill-ewwel kien dik it-tarbija li. ħafna. Ċista xan kemm ħanajdilkom waħda li għada tiġri, ġratu insomma. Din kien hemm marra u kalla baby u xintwilid dan il-baby. Għalli li mux ħajajx, għax kellu problemi f'qelbi dal-baby. Insomma, umbat ma kienu bżon operazzjoni u ma porawxaw marru dbejħ l-Etolja. U din il-professor għalla din operazzjoni diffiċli ħafna. U dejn kienet xħabib nufa, kienet xint kun ftamna li xint kun ħatidħul għall-operazzjoni bil-baby, jen niġi nitlupaw. U kien uġajt bis-sandlija fidej, għax dan għamlu 3 operazzjonijiet, U t-tlieta għandu noqra ta' tifil daqsak, u għalla jbirek jidġru jitħubu ta' tibatu l-skola u killix. U dawn it-tliet darbet kienu jgħidu li diffiċli, u jena kienet iċċempillej u liġi nitlub emmis fiġa dik il-kamra. U għalla jbirek l-Franċ u għada u jgħutwiret fl-10 ta' xar. U kol 10 ta' xar ġibu għaw, nitolbu beħ. U irnixxa ħafna. Issa l-Franċ tal-but u id-et tħobad biex forsi għamluħ għaddejs. Mħabbajdon l-professuri sas għallu, imma għallu l-Moroklo, għax kien diffiċi, għaw ma rridux jgħamlu li fxajn. Dejjem li tol jgħamlu t-vuliw. U għaxu jiġifiru jiġu sħobat. Rita. Dan issa jiġi. Issa reċenti. Issa dejn, aħe. Rita, għandek xistejja rekk inti ta' wara l-miet li xi mirakli? Emmek kam grazzja miktuba ra fuq il-ħġieġ emmek. Mara kienet sejra tagħmel operazzjoni. U r-roġel tagħha qabel ma fl-għaxija ġefem Franċ, kien ġefem Franċ. U għallu, Franċ għada ma nistax niġi, għax don kien
jiġi kull jew fan Franċ. Għax kien ners u kien jiġi fejnew daqqa jnaddaflu l-leħja meta ma kienx joħroġ għax qed tilkim l-aħħar 3 snin hawnhekk qatt taħħem. U l-ġurnata ta' qabel qallu Franċ qallu għada ma nistax niġi, qallu għax ħanieħu l-mara l-isptor. Qallu tibżgħux, qallu u Franċ kien fis-sidda. Qallu ejjimnej uħudni fl-artol. U l-artol hemmhekk. Mil-fa s-sidda ġibu għammak. Umbat, ejmew u ġaw biħawak, ġamija għawak, għalu u Marija l-Madonna, għallu s-saħudnu fis-sidda rġa. Uħudu fis-sidda, u mor, għallu mor issa. U fil-ħodu xħen umaw, għallu jippreparaw biex imurru f'għal professur, għax kellha tmur f'għal professur. Għaltlu jiena minna ġejja mkien. Għaltlu minti ġejja mkien, għallu sa professur għat jista. Għaltlu jien minna ġejja mkien, għax minna xiex xajn. U ma marroċ, u ila forsi sena fuq sena, ftit fuq sena ila li mietit. Allah. U mietit mux b'dok li ħassit dokonor, mietit biex juħija, u blato. Għammiħur mill-matab don, kien jaħdim il-matab, multuj. Dok li jemmen misfira mir-ritrotti jew ħoħ. Kien jaħdim bil-gaffa, u għamlet ħafna xita, u xin kien għad jaħdim bil-gaffa nqatat trubbejħ, u waqas l-għor bil-gaffa b'killix. Insomma, u biex tallaw ħafna, anke tal-isptor għak, biex tallaw ħafna d-badija biex tallaw, u insomma, l-isptor, ITU, taħwojt. Ġawħudu l-qurqa ta' Franċ, l-sandlija ta' Franċ, u talbu ħafna, Umbat xemminni mdon, xen għaddi l-uftit, għalli mintum fan ħattunuj, xen ġen naqra f'Sansej. Għallu aħna maħadnek imkien, għax fuq s-sidda ijati, fuq s-sidda għadek minn dukunor. Għallu għax rajt bitħa b'suruj u nixxija fil-ġamb. U xħejn, u bida ġaj ftit il-qoddim, u ġubuħaw, għallim għawak rajt. Għawak, kara, il-bitħa b'suruj u... Wara li miet French, kien miet French u daħaj. U ma tafx mill-lewx. Milux. Ġifiri milux. La, milux. U xin ġibuħaw, għallim għawak kara rajt. Għallit xinka għat jgħaddi xinkin naqdin nitulbu, kallu dik il-vizjonuj. Li hija ġal-bitħa ta' Franċ. Allah. Interessanti. Għadu ħajtu, ma nafx fan jgħadu, ma kan jaħdim il-matab. Issa, dok ħawħ li jemmen misfil, dok il-ritrott tijaw, jiġi jawħu l-marra jew ma nafx jiġi. Issa il-proċedura biex jisir għaddis, ġifiri, miexja jew għadna nkalklu saqajna, xini l-istoria, għax għandu naħseb bizzejjed dawn il-bnidem biex jasal biex nibdew il-proċedura biex għad jina ma nifhemx, jina minix qed fil-knisja, ma naħseb jina bli qed tgħidu li naħseb aħjar titkellmu intom issa. Fimtek, ġifieri naħseb bli qed nisimgħu u bli qed jgħidu n-nies u bl-istejjer li għaddew. Jena ħafna kemm niġi bin-nisaw għalaw ħafna grazzi imqarb l-ilma. Kana wieħed għawċej, ġuvni, il-stas, kienu ħajja poraw, għax kellu ġafajja daqs 50 cents. Umbat qabel ma morat testijiet, xorru pl-ilma minn ta' Franċ. Xin raw il-testijiet, għallu inti xamilt, għalli ma għamil ċajn, għax il-ġabla tfarkut u operazzjoni ma għamlu liwx. Għalli jem minar naqr ilma minn ta' Franċ ma naqax. ħafna dinja għallaw grazzi bil-ilma u ħafna bit-tolb
jiġi ħafna nies li għalaw il-grazzi. U dawk il-miktubin hemmhekk u għandna kteb miktub jikbu fuqu. Għadu, French għadu famuż ħafna. Ejwa. Mela, illum smajna storja kombinazzjoni, xin konna għedin hawnhekk, xin ġejna hawnhekk, smajna storja. Tajjeb kien hawn persuna u ħadda kontanna l-esperjenza tagħha. Din aħna nixtiequ anki jekk hemm xi persuni oħrajn jiġu anka jikkontattjawna forsi nkun nistgħu nieħdu r-recording u niddokumentaw dik li għaddew minnu anki fuq French ħanejdu hekk, anki stejjer oħra imma fuq French ħanejdu hekk mod speċjali għaliex aħna naħseb jiena li jixraqlu li jkun qaddis. Jien hekk naħseb għal-mienu jien. Ħafna. Tajjeb, issa u naħseb li jum minn Alla jsir. Ġifieri kandu jsir. U ġifieri jekk hemm xi nies jridu jaqsmu l-esperjenza tagħhom u għandhom l-esperjenzi dokumentati tant aħjar li u jistgħu jiġu anki miżuruna Malta, jikkontattjawna fuq PM News u jiġu l-istudju u naħdulhom il-grazzja. Ħanejtek għamel tant għal dawn in-nies naħseb dik it-tikka żgħira jekk jistgħu jagħtu mis-sem tagħhom biex jgħidu l-esperjenza tagħhom tkun nkunu ħanejdu hekk qed nagħmlu pass il qudiem biex xi darba French isir għaddi ukoll. Issa llum b'kombinazzjoni ħanejt l-istorja jiena x'jiena naf il dawn in-nies li ġibuna hawnhekk tajjeb bis-saħħa tagħhom ġejna u dawn ġalhom xi tip ta' ħanejdu hekk miraklu. U l-persuna qiegħda hawnhekk u ħataqsam l-esperjenza tagħha magħna. Nistiednek tiġi hawnhekk għandek il-mikrofon. Marija, għejdinna l-istorja, senti ħadeddinna l-verità. Il-verità. Għaxam tiffiq hawnhekk. Is-sewwa ġifieri mhux qegħdin niċċajtaw. Għeddinna l-verità. Ir-raġel tiegħi is-sena l-oħra kien muġu ħafna bid-darsa u ħafna mediċina. Nkun onest miegħek ħawaf ftit, naf l-ħawel interrompi ftit, naf għax kien qalli bija din. U kien ħafna mediċina li anki antibiotics imma kenna l-ilma ta' French u dan ngħidlek għamel lejl ma setax jorqod. Ħa bela ilma minn ta' French u għaddielu u raqad ġifieri li laqqas ħassu ġieħ. U minn hemm U s-sinna ġifieri fiqet? is-sinna fiqet. Minn meta ħal-ilma is-sinna fiqet. U għamel xi X-rays biex jiċċekkja jew inkella mara dentist. Ijwa, mbagħad aktar quddiem mara dentist u qatlu li s-sinna hija mfejqa, imma mbagħad kellu bżonn jaqlaħħa ġifieri imma għal dak il-lejl l-ilma ta' French għenu ħafna. Aktar il-qoddim mara id-dentist li ġifieri. Meta ngħidu fiqet mela ma feqetx kompletament. Imma għal dak il-lejl fiqet ġifieri ma baqgħetx tuġaw. Imma mbagħad aktar ma beda jgħaddi żmien qisu kellu jaqlaħħa. kellu jaqlaħħa. Ma ġifieri temporanjament. Għaddielu. Is-sinna eżatt, fiqtu, u ħabbinoli u antibiotics li ma ngħidlekx għal xejn. U bl-ilma ta' French għadditlu. Tajjeb, esperjenza tiegħek bl-ilma ta' French. Inti tqisu mirakulus, mhux hekk? Eżatt. Tajjeb, proset. Mela, jiena l-intervista kant komx xi żidu, żiduha, għajduha, ħalli n-nies jisimgħu u mbagħad nagħlqu l-intervista u nirringrazzjakom ħafna li qiegħed hawnhekk, jiena qed nieħu gost ħafna u ili nixtieq niġi ħafna u forsi talqu intom nikkonkludu l-intervista nibda bik Rita. Forsi semmi x-xewqat tiegħek xi tixtieq. Ma nafx naqbad ngħid, min jiġi jaw, min jiġi bil-fidi imma mhux forsi bil-fidi, jaqla żgow. Ma jaqlax ħaġa jaqla oħra. Liza.
Jena kukil najt, jena knajdilim, temnew u taqalaw zgawr. Kan hemm żewġ tfajliet hawn xejn. U ġew. U waħda minnhom kellha bżonn operazzjoni f'għajnejja. U insomma, u xejn għamli l-operazzjoni l-professur. Għalli jiddispjaċini, għalli waħda mhix ħatirni xejn. Insomma, għed l-mbatijen xin għalli jek il-professur, għed li għed Franċa fajjaqnej, u fajjaqa, għax naħjela l-għamot li kalla fajnajja, għalla prosit, għalla nixxaw it-tnajn. Proset. Ejju. Tajjeb. Mela, nalqu l-intervista, ma' unek, nirringrazzja l-Liza u l-Rita, u jalla, nerġa' nintaqgħu forsi xi stejjer oħra. Ejju, nitolbu. Xi ħaġa oħra li forsi nerġa' nintaqgħu li French jasal biex isir għaddis. Aħna nixtiequ. U aħna nirringrazzjaw lilkom li ġejtu. Grazzi, lilkom. Thank you.